Wasalna f'dak il-punt li rridu nġibu qabża ta' kwalità fit-turiżmu, qabża ta' kwalità fl-ekonomija ta' pajjiżna li ndaħlu ekonomiji ġodda bħal medtech, bħal fintech, bħal e-sports, bħal 3D printing, illi kollha joffru xogħlijiet ta' kwalità f'pajjiżna li kapaċi jrendu ħafna flus lil poplu Malti Wawċi kollu. U kif għamilna diġà f'dan mid-ġurnata u tajna tama l-poplu Malti Wawċi kollu, ser inkomplu fil-ġranet li jmiss, fix-xhur li ġejjin, fis-snin li ġejjin, nibnu il-fiduċja u l-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista illi kapaċi verament nagħtu gvern denju lill-poplu Malti Wawċi kollu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch waqt intervista fil-programm Analiżi fejn fost l-oħrajn tkellem dwar is-saga ta' Rodrigue Galdes u l-ewwel mitjum tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Matul l-intervista Elix Borch spjega kif il-ħadd filgħodu komplet is-saga tal-Ministru Rodrigue Galdes hekk kif ġie żvelat każ ieħor li juri iswed fuq l-abjad il-qrubija li Galdes għandu mal-kuntratturi. Hawnhekk huwa fakkar fuq it-talba li jagħmel il-Partit Nazzjonalista ftit tal-ġimgħat ilu propju li l-Ministru Rodrigue Galdes għandu jirreżenja fid-dawl ta' dan il-każ serju. Il-ammont ta' konflitti interessi li għandna fl-akkomodazzjoni soċjali ta' pajjiżna u fil-Housing Authority bejn Rodrigue Galdes u diversi kontratturi li jieħdu tenders kbar fiħdan il-Housing Authority jqajmu dubji seri. U fil-fatt bħalissa għaddej minn Rodrigue Galdes għaddej minn investigazzjoni, minn żewġ investigazzjonijiet kemm mill-NAO kif ukoll mill-Standards Commissioner illi qegħdin jaraw ukoll dawn il-mistoqsijiet għaliex qegħdin jaraw illi hemm ukoll ċertu mistoqsijiet fuq il-Ministru Rodrigue Galdes. U għalhekk aħna qegħdin nibqgħu nitolbu ir-riżenja tal-Ministru Rodrigue Galdes. U llum terġa' issaħħaħ dak illi aħna tlabna ftit tal-ġranet ilu illi l-Ministru Rodrigue Galdes għandu jirriżenja għaliex il-konflitti ta' interessi li hemm huma sfaċċati u rridu naraw illi verament ikollna l-governanza tajba. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li żgħażagħ qed ibatu biex jixtru l-ewwel post tagħhom, il-Ministru Rodrigue Galdes qed jixtri l-proprjetà bi prezz aktar baxx minn dak li hemm fis-suq. Għala jbierek in-nies hemm barra żgħażagħ li qegħdin jimxu l qudiem biex jixtru l-ewwel post tagħhom ma jistgħux jisibu bargains, però l-Ministru Rodrigue Galdes irnexxielu jsib bargain tajjeb ħafna fejn dan xtara appartament ġol-Gżira Awċija għal 140,000. 140,000 illi dan jinkludi duplex penthouse, garax u l-arja ta' dan l-istess appartament. Ġifieri dawn huma realtajiet illi n-nies hemm barra jindunaw li dawn hawn dubji seri hawn ħafna mistoqsijiet li l-Ministru Rodrigue Galdes irid jirrispondi għalihom. Brabta mal-mitjum tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch qal li kienu markati minn kuntatt kontinwu man-nies dan fil-waqt li jenfasizza fuq l-importanza li l-politiċi iżommu dan il-kuntatt. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza li l-politika tkompli tindirizza l-isfidi tal-poplu Malti Wawċi kollu sabiex pajjiżna jagħmel il-qabża lejn il-kwalità. Fil-kol flimkien nibqgħu nibnu fuq it-tajjeb illi sar minn dal-gvern. Però issa nagħmlu l-qabża illi hemm bżonn, il-qabża tal-kwalità, il-qabża biex l-ambizzjonijiet taż-żgħażagħ tagħna, l-ambizzjonijiet tal-familji, l-ambizzjonijiet tal-koppji illi għadhom qed jibdew il-ħajja, l-ambizzjonijiet tal-ħaddiema u tan-negozji, l-ambizzjonijiet tal-anzjani tagħna inkunu nistgħu nwettquhom flimkien. Jiena rrid inkun spalla magħkom, spalla f'kull kapitlu illi għandkom f'ħajjitkom, sabiex flimkien verament aħna ngħidu aħna lħaqna miri ta' kwalità illi pajjiżna tant jisħoqlu. Giulia Falzon għal Net News.